Il-proġett ta' ċentru tas-saħħa ċensu Mowran jew kif magħruf ukoll bħala l-Pawla Hub se jibda jopera minn din is-sena. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne waqt li kienet jagħti rendikont tal-ħidma f'dan il-qasam kruċjali waqt dibattitu mal-kelliem tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali tnejn filgħaxija. Il-Ministru fakkar kif wara li l-kontrattur tal-proġett naqas milli jonora l-obbligi tiegħu, il-Gvern Malti waqqaf il-kuntratt, madankollu l-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi komplet taħdem ma' subcontractors tal-proġett biex dan jitlesta fix-xhur li ġejjin. In-nies ovvjament għandhom id-dritt ikunu jafu x'qed jiġri b'dan is-sit u jien nista' nserħilhom rashom li biqbil li kellna ma' subcontractors li diġà ħadmu fil-Pawla Hub aħna dan il-proġett ħawwasluh din is-sena. Il-Ministru nnota kif it-tliet ċentri tas-saħħa ewlenin madwar il-pajjiż li huma miftuħin 24 siegħa kuljum jaraw l-istess ammont ta' pazjenti daqs l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei kull wieħed. Filwaqt li sellem b'mod partikolari lill-istaff ta' dan id-dipartiment, il-Ministru nnota kif minkejja li għadna fix-xitwa din is-sena ma kien hemm l-ebda pazjent li ġie kurat fil-kurituri hekk kif is-swali kollha tal-isptar laħqu mad-domanda. Issa dan wieħed irid jikkumpara ma' snin meta Mater Dei kien għadu jiftaħ, meta il-kura ġol kurituri kienet xi ħaġa ta' kuljum u jien naf għax jien ġej minn dan is-settur. Meta kemm mistoqsi dwar l-investiment fil-qasam tas-saħħa qabel attenna kif dan iżdied b'mod drastiku fl-aħħar snin u dan jista' jkun biss possibbli għad kabbir ekonomiku li kellu l-pajjiż grazzi għal politika qlija tal-Gvern Laburista. Mhux tab xejn allura li l-budget għas-saħħa, is-saħħa u l-anzjanità ta' din is-sena laħaq rekord ta' 1.5 tista' tgħid biljun euro. Hawn tal-eżempju kif innefqa f'mediċini li jingħataw b'xejn magħrufa bħala tal-POIC telet minn 3 miljun euro fl-2012 għal 25 miljun euro bħalissa. Qabel żied jgħid kif jemmen li x-xiri tal-mediċini għandu jsir b'sistema ta' importazzjoni parallela. Madankollu dan l-investiment irid ikun ikkumplementat b'investimenti oħrajn innovattivi bħal dawk fl-onkoloġija jew tax-xiri tal-mediċini għal Malta Community Chest Fund Foundation. Dwar il-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat fis-setturi qabel annota kif din sejra tajjeb, tant li minn Novembru saru 200 operazzjoni ta' knee replacement li wassal biex titnaqqas b'mod sinifikanti l-lista ta' stennija. Dan apparti l-kollaborazzjoni fejn jidħlu id-djar tal-anzjani li wkoll qed tħalli l-frott tagħha. Dwar id-diabete, il-Ministru nnota l-estensjoni tal-miżuri wara li kull pazjent sa 18-il sena li jbati mid-diabete tat-tip wieħed ingħata continuous glucose monitor. U din is-sena wedna li sa 18-il sena pazjenti with type 1 diabetes aħna ħanfornuhom bil-insulin pump. Dik nista' nikkonferma jilek. Dwar l-iżviluppi fil-proċess tal-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart Healthcare, il-Ministru stqar kif f'Mejju li ġej mistennija żvilupp importanti hekk kif il-Gvern Malti se jkompli jagħmel pożizzjoni tiegħu ċara anke bis-sehem tas-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għas-Saħħa.